Għal Noel Xwiereb, Antoine Magri u David Borch li kellu għal-lingwa tal-imħabba tagħhom. Fil-fatt Noel u Antoine imexxu restorant u kaffetterija. It-tlieta li huma iżda għandhom xi ħaġa oħra komuni. Min jeddhom b'mod regolari iħejju li kellha tfal morda bil-kanċer fir-Rainbow Ward fl-Isptar tal-Onkoloġija Serent Nimamo u jqasmuhom. Ma' TVM News Noel u Antoine spjegaw li baqgħu ġenerużi u mhux fil-festi biss imma wkoll matul is-sena kollha. Avolja tbatija li għaddew minnha huma stess jew dawk ta' madwar. Noel beda jaħmil pizzezz għal pazjenti tfal wara li nepotih sab lil Puttinu Kers ta' spalla meta kellu 2 u nofs. Għajt nejna ma l-avolja id-defal tuħta ħareġ, l-lum jgħat maħna, darba tlajt xtajt nofs iż-żona pizzezz u ġennu, daru maħħom, dimma s-six ħalli jen. U bdejt għamilom il-pizzet tilam bil-ġenituri, bil-tfal, bil-staff, korħat. U bqajt sallum, u minn qalbi għamela, nħu piġun għamela. Tant ikkun ferħan. ħafna kun ferħan. Dik il-ħajja tiegħi nħu piġun ngħinu. Daqs 4 snin u nofs ilu l-istess beda jagħmel Antoine wara li qatta xi żmien fir-Rainbow Ward. Kien twildilna tifel illi ftit wara li twieled skoprejna li għandu tumur terminali f'moħħu. Ġietni din l-idea li isma' b'xi ħaġa daqshekk sempliċi jiena nista' l-inqas intaffi ftit mid-tbatija tal-ġenituri li jkunu għaddejjin minna f'dak iż-żmien. Daqqa nieħdu salads, daqqa nieħdulhom wraps, daqqa nieħdulhom baguettes. U minn ġol-kċina tiegħu ma' TVM News, David sqar li għall-istess san ukoll iħejji kull xorta ta' ikel. Nsajr id-darja għax m'għandix fejn. Nsajrilha minn kollox. Laħam, tiġiġ, kif nara dawk it-tfal, jiena għalija xi ħaġa speċjali għalija dawk it-tfal. U ħobbu, ħafna. Ma' TVM News il-President ta' Puttinu Kers, Angel Kuxkieri, innotat li fil-poplu Malti Wawċi tispikka laqda sabiex jgħin fit-tbatija. U dawn in-nies ġenerużi qegħdin kważi ta' kuljum jipprovdu ikel bnejn il daw il-pazjenti familjari u qegħdin jagħmlu d-differenza. U għalhekk ngħidulhom grazzi minn qalbna għaliex flimkien qegħdin naqdu daw il-familji u ntuhom ukoll daqsxejn sollif. Messaġġ tal-aħħar b'appell għas-solidarjetà ma' ħusna l-Maltin u l-Awċin. Il-Maltin għandhom qalb kbira ħafna. Jiena nemmen illi biex tikber fil-ħajja ma tistax tirċevi biss, trid tagħti wkoll. Kieku bniedem jagħmlu waħda one euro kuljum, kien hemm 10,000 ruħ jagħmlu bħalu kemm titla'. U duk li jkun jgħin il-dawl għandhom bżonn. Għax illum aħna huma u għadha ħni.